L-eks Ministru Laburista Freddie McAuliffe twilet il-Mosta fit-18 ta' Marzu 1939. Fil-ħajja politika tiegħu McAuliffe okkupa diversi kariki fil-Partit Laburista u serva bħala membru parlamentari għal 30 sena. Fl-1971 inħatar segretarju parlamentari sakemm fl-1974 inħatar għall-ewwel darba Ministru. Fost ir-responsabiltajiet li kienu jaqgħu taħt id-dekasteru tiegħu kien hemm l-agrikoltura u sajd, industrija, xogħol u servizzi soċjali. Fil-politika Freddie McAuliffe għamel diversi ħbieb, iżda l-ħbiberija li kellu mat-tabib Censu Mowran kienet waħda speċjali, tant li qisu lil xulxin bħala aħwa. Jiena għalija Freddie kien ħija. Tifhem, u hekk kien jistmani u jien hekk kont nistwaħ. Ringrazzja lil kull minenni, mod speċjali it-tabib Mowran li qisu jiena ngħidilkom iskom aħwa intom it-tnejn. Il-Marija, il-vera jagħmel li kuraġġ tal-biża'. Tista' ngħidilkom li f'kull intervent li kelli dejjem kien preżenti, tista' tkun aktar ħabib minn hekk. Censu Mowran li baqa' ma' Freddie McAuliffe sal-aħħar momenti ta' ħajtu tkellem dwar l-aspett altruistiku li kien jispikka fil-karattru ta' Freddie. Naħseb li hu għandu l-karattru ideali. Tifhem, kien m'għamel ħsara lil ħadd, dejjem kien jara kif jagħmel u dejjem jistaqsi anki li ma kienx jista' jaqdihu lil dak li jkun, kien jara kif jagħmel biex jaqdih il dak li jkun, kemm fil-ħajja pubblika u anki fil-ħajja privata tiegħu. Il-Partit Laburista esprima l-kondoljanzi tiegħu lil mart Freddie McAuliffe Marja Konċetta u l-tlet uliedu Carlo, Dino u Marija u l-familjari tagħhom. ċajt inħasad. Tilhom tibżgħu xejjina għandi 69 u 68, missier ta' 58 diġà 11 snin, aktar minnu hekk kienet il-kliem, għattilhom bata ferm aktar minni għal ħolħin batajtu kollax.